It-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea dwar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna kemm għal din is-sena kif ukoll għas-sena d-dieħla hija tjuri prospetti tajbin ferm hekk kif dan mistenni jisbuq dak li kien ipprevediet il-Kummissjoni Ewropea nfisha. Dan it-titjib mistenni jseħħ minkejja s-sitwazzjoni ekonomika globali diffiċli kaġun tal-pressjonijiet tal-gwerra fl-Ukrajna wara l-isfida tal-pandemija. It-tkabbir ekonomiku li mistenni esperjenza pajjiżna jisbuq b'mod notevoli il-medja taż-żona tal-Ewro. Ħarsa lejn iċ-ċifri turi li għal din is-sena, l-ekonomija Maltija mistennija tara tkabbir ta' 4.9% meta mqabbel mal-medja ta' 2.7% fiż-żona tal-Ewro. Fil-waqt li għas-sena d-dieħla tkabbir ekonomiku f'pajjiżna mistenni jkun aktar mid-doppju meta mqabbel maż-żona tal-Ewro għax Malta mistennija tesperjenza 3.8% ta' tkabbir ekonomiku tal-prodott gross domestiku fejn iż-żona Ewro mistennija tara tkabbir ta' 1.4%. Minkejja li ż-żona tal-Ewro se tkun qed tesperjenza tkabbir ekonomiku, dan se jkun inqas minn dak li kien previst għaż-żona tal-Ewro. Id-deputat dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija tal-Università ta' Malta, il-professur Philip von Brockdorf, iddeskriva r-rata ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna bħala eċċezzjoni. Il-professur von Brockdorf attribwixxa tkabbir ekonomiku f'Malta għar reżiljenza tal-ekonomija u l-miżuri li l-Gvern Malti kif ukoll għall-fondi Ewropej intiżi biex itaffu l-pressjonijiet esterni fuq l-ekonomija. Il-miżuri li ttieħdu waqt il-pandemija, miżuri ta' stimulu, eċċetera, plus ukoll, ġifieri mod partikolari s-sena d-dieħla, iktar minn dis-sena, il-miżura li hemm taħt il-fondi tal-Ewropa tisseħ Recovery and Resilience. Daw ovvjament qed se jgħinu u għenu biex ovvjament il-tkabbir ekonomiku jibqa' għaddej. Huwa għamel referenza s-settur tal-kostruzzjoni li baqa' għaddej b'ritmu tajjeb ħafna, iżda hemm ukoll is-settur tat-turiżmu li qed jirkupra b'rata tajba ħafna filwaqt li qed jinfluwenza setturi oħrajn tal-ekonomija. Il-manifattura u dak tas-servizzi finanzjarji wkoll kienu katalisti f'dawn il-previżjonijiet għal pajjiżna. Il-professur von Brockdorf temm jgħid li l-għajnuna fil-prezzijiet tal-enerġija kienet waħda importanti ħafna hekk kif kieku f'pajjiżna qegħdin nesperjenzaw rati ta' inflazzjoni li jlaħqu d-9% minflok bħalissa pajjiżna qiegħed jirreġistra l-inqas rata ta' inflazzjoni fiż-żona tal-Ewro. Fuq l-inflazzjoni huwa nnota li minkejja l-bosta miżuri din tinħass l-aktar fuq prodotti li jkunu importati direttament minn barra u bekk mhuwiex daqstant faċli li jkunu sussidjati bħalma qed isir fir-rigward tal-prezzijiet tal-enerġija. Diversi miżuri, naturalment, mbagħad ovvjament għandek fejn ovvjament il-gvern ma jistax jintervjeni, speċjalment fuq prodotti ovvjament li jixtraw ħafna drabi mis-supermarkets li jiġu ovvjament importati direttament minn barra. Fej il-prezzijiet ovvjament olow, ovvjament dak għandek impatt mbagħad fuq il-konsum. Dwar id-tbassir pożittiv tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-ekonomija Maltija, rreaġixxa wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja u qal li dan ir-rapport żied il-fiduċja fl-ekonomija Maltija, fiduċja anke minn investiment dirett barrani li tissarraf f'karrieri ta' kwalità u b'kondizzjonijiet aħjar għal ħaddiema. Għadin nitkellmu fuq investiment fil-postijiet tax-xogħol, ikun ifisser tkabbir tal-impjiegi u tkabbir tal-karrieri li sarraf karrieri aħjar, kondizzjoni aħjar. Anki f'dan il-kuntest kollu għadna kif dal-aħħar din il-ġimgħa ġiet varata id-direttiva bejn il-bilanċ bejn il-ħajja lavorattiva u l-familja l-benefiċċji drittijiet li daħlu. Buġejja qal ukoll li fl-istess żmien li pajjiżna qed ikollu dawn il-previżjonijiet, il-General Workers Union għalqet madwar 28 ftehim kollettiv li se jollu l-kwalità tal-kundizzjonijiet tal-ħaddiema fuq il-postijiet tax-xogħol.